se jibeda minn l-iskola jew forsi minn meta vera kontar. Imma jiena meta kontar fil-kindergarten, il-sister kelli ħafna konfidenza fuq il-bar. Imma allura darba li ma ngħodetis is-sister tiegħi kienu head of school, imma qalt li ma x'kont nipprova biex ma tiegħu biex intieħu ma jew.
Oh,
Ma più di un'ora, eh? E non li vedi? Ci ti provo.
Natomiast sam, ale talent i ogon.
facili, ti scopri gli under toilet qua e là. Insomma, potrei dire proprio forse quello che la farmacia lì, ovviamente immagino che ti dite già scoscia in da qui a un euro il show stand touchy magic show si ora si si è questo giro mi bella andrò a fare il giro di Patrici e dove mi serve da qui no? Smi Ponti mi si vera? Smi Ponti sotto mezzoni? Smi Ponti ancora prova Fili mi sono avanzata a tutti perché io non sei Fili bella Fili li għakjamu xħal-għone t-jikompeti fil-verdala sport-talent. Il-lum, xortu għu talent u talent sabir. Nistiten mi għamnen il-grup ta' Mr. David Salem Ritson, il-grup tal-esibizjoni tal-Martial Arts, biex propju għatuna esibizjoni ta' da' kollu li għamlu f'dan l-sport. Sport interessanti, sport ta' disċiplina kbira, sport sabiħ kemm għal min il-kurbijat jagħmlu kif ukoll għal min il-kurbijat issegwi u jara. Ħanħalli f'idejn il-grupp tas-Sur Salem Ritson għal dawn il-ftit minuti fl-impjiegu. Applaws! Thank you.
Xkien dataw li l-istor? Tlettijiem l-istor fil-klub? Bex maqdewniex? Kien ma konċini jaw? Sun tal-pensjoni dan tlita! Falkita! Issa norija jien! Ħadġi taħt idejja! Ajma! Ajma xkuruk! Tejta xmaqkur gajċ? Thank you.
Baqajna bħal xogħli. Ħallek sont! Dejjem titsirni lili! Sampoġġi! Sampoġġi! Poġġi, poġġi! Poġġi! Allura biex is-samin hekk għamil qed testwen? Tot, jien biex qed nagħmel testwen qabel ma nmorġ. Morra jtorġ. Xorta ħi għandu tijek, tijek għaddibta. Strana. Mela, għaj, bifur xilja, għaj, bifur t-tħalli ġidek. L-għuħet. Għajma, nishtiq nibda l-bibdi s-sulta. Għalla għuħi għakjet nibnej għuħeta. Minna l-raħdejna. L-ġanna ta' t-taqreħ. Taf kemmi marassew s-sulta. Għajtu fuq il-mejda sparixxa mill-ewwella. Mela. Mela ħan ġampillhom ta'. Darikni dub naqtilna! Ħammuġ fil-faċi! Aver kuraġġ ibni! Jumbietek magħfura! Tista' tmur tintaqa' marmulej fil-kwaħi! Imma l-ewwel fittex testi dak li kbirek tesfier! Oh, it's done. It's done.
تعالى إما عدنا للمستلابة ومزيلاتنا بيش نقول kienu appoġġjaw dawk il-kuraġġ. U minn qabel biex ikun irrigrazzjaw ukoll, għol dawk il-faq il-studenti bħalna biex ngħidulhom. Jien min għandu talent bħalna, joħorġu fil-bella bħalna minn naħra, ma joqgħodux jiddeqgħu jinsaw. Thank you.
ġobar l-istat, ġifiri, kem tkun sabiħ, maġina għek, il-ġozber fi grup sħiħ, tal-istess stil ta' sfina u nebtu l-għal sħiħ. Tajja, nasta ġurija ti' maġina għu għol. Għan istenna u l-kontenċ ta' għom. Sirba ta' mila,
nifokxu mal-Ewropa. Tajjeb. U l-għadduħi ta' xejn għal-għarna għamel is-sens sabi u bini l-pajjiż u l-performance ta' għatamel u l-pajjiż fejn sejra. U ta' namin għura għu nizgura li manna kolla għosni b'nisimel ta' għajru u għamel fejn kol Facebook inti. Judy!
Impressionata ħafna bit-talent tiegħek, jiena li ngħid